Bonġu Emme. Illum ġurnata kbira. Illum l-ewwel jum tal-iskola. Il-mama qed tistenna. Mhux aħjar tmur tikol xi ħaġa? U issa tinħasel ftit. U Emme, nadif u lest tal-iskola. Ara x'ġabitlek il-mama. Il-lami kemmu sabiħ dak il-basket? Dak min għamilulek? Da żgur, il-mama. Grazzi, mama. Tlaqna hi. Wasalna Emme. Kemmu sabiħ hawn hej. U diġà hawn xi għasafar oħra? Qed tarhom? Kemm se tagħmel ħbieb ġodda. Mela, Isa, ej ċaw lil mama. Ċaw mama. Ma trix tmur ħdejn l-oħrajn? Issa tara kemm se tieħu gost. Se tiltaqa' mal-allima ġdida tiegħek, se tiltaqa' ma' safar ġkejknin bħalek. Ara, dak mhux ro? Se tilab u taqbes u tola. Emme, x'qed jiġrilek? Se nibku wkoll. M'għandek x'għalfejn tibża Emme. Il-mama se terġa' tiġi għalik wara l-iskola u tieħdok id-dar. Ara minn ġi. Dik mhux Elle? Iva, Elle dik. Dik ħabiba kbira tiegħek. Tiftakar tagħtek mill-frotta tagħha l-aħħar darba? Isa, ara kemm hi ferħana li ġiet l-iskola. U anki Emme ferħan u xekk. Tridx naraw ftit minn huma dawn. Din l-allima u jisimha Miss Anna. Din Elle. Dan Emme. Dan Li. Din Mo. Dan Ro. Din Mi. Xi klassi sabiħa din. Ħanara niftakrux ftit l-ismijiet. Jien jisimni Elle. Jien jisimni Emme. Jien jisimni Li. Jiena Mo. Jiena Ro. U jien jisimni Mi. Oj, hawn x'qed jiġri? Le, il-lezzjoni ma tistax tibda jekk kulħadd joqgħod idur mal-klassi. Isimgħu sew x'qed tgħid Miss Anna. Ħanarakom kollha bil-qiegħda. Ħanara kemm intom bravi. Li, il-klassi kollha qed tistenna lilek. Se tibqa' ttir? Hekk aħjar. Mela issa li kulħadd qiegħed f'postu, nistgħu nibdew il-lezzjoni. Illum se npinġu, se nilagħbu, se nisimgħu storja u se nagħmlu ħafna affarijiet sbieħ.